L-uffiċċju tal-Kummissarju tat-Tfal qed jaħdem sabiex itaffi r-realtà tal-bullying fost it-tfal. Fil-fatt, fl-aħħar snin dal-uffiċċju ħadem fost oħrajn fuq il-proġett tal-Be Smart Online li għandu lan li jirrimedja l-bullying online. Jiġifieri, mhux biss ġewwa mill-bibien tal-iskejjel, iżda anke l-barra. Il-Kummissarju għat-Tfal Antoinette Vassallo qalet li din il-ħidma qed issir b'koordinazzjoni bejn diversi entitajiet. Il-proġett huwa naħdmu flimkien mal-Aġenzija Appoġġ, mal-Cybercrime Unit, l-uffiċċju tagħna naturalment kif ukoll il-Dipartiment tal-Edukazzjoni u naturalment aħna qegħdin nagħmlu awareness ukoll iżjed fuq il-bullying. U nagħmlu sezzjonijiet fl-iskejjel, nwasslu nagħtu riżorsi u kif ukoll nagħmlu nagħtu support fuq il-179. Dwar il-każ tal-filmat li der idur online ftit tal-ġimgħat ilu, il-Kummissarju tat-Tfal qalet kif ixxukkjat ruħha xirrat dan il-filmat għax apparti il-kontenut tiegħu ma kienx xieraq li dan jiġri fuq il-midja soċjali. U mhijiex xi ħaġa denja li għandha ssir, imma sfortunatament telat. U tirrifletti ħażin ukoll għax dawn l-affarijiet m'għandhomx isiru. U nispera li affarijiet bħal dawn ma jsirux jerġgħu speċjalment xi ħaġa li tmur online, però demmen li daw it-tfal ħana ġenajdlek għandhom bżonn lajnu, jkollhom bżonn lajnuna kemm min huwa l-vittma kif ukoll min huwa l-bully. Vassallo komplit tgħid li ma tixtieqx terġa' tara sitwazzjonijiet simili dan għax il-bullying f'kull tip kemm dak fiżiku u online ma jagħmilx ġieħ u jaffettwa mentalment. Il-Kummissarju Vassallo temmet tgħid li ma jfissirx li għax vittma isofri bullying darba din se tibqa' tirrepeti ruħha. Madankollu l-għajnuna hija importanti għax il-bullying jista' jkollu konsegwenzi fit-tul.